Din is-sena reliġjon nisranija u dik Musulmana qed jikkommemoraw flimkien il-bidu tar-Randan u r-Ramadan għall-ewwel darba f'163 sena. L-aħħar darba li żewġ avvenimenti insertaw jibdew fl-istess jum kien fl-1863 u wara din is-sena jerġa' jseħħ fis-sena 2189. Fis-sena 1992 u 3 snin ilu wkoll varjaw biss b'ġurnata waħda bejniethom. Għalkemm bitwemmin u prattiċi xi ftit differenti, it-tnejn iservu bħala perjodu ta' sawm u astinenza għaż-żewġ reliġjonijiet li huma fost l-akbar fid-dinja. Fil-fatt u stmat li ż-żewġ perjodi jiġu osservati minn miljuni ta' Ansara u Musulmani kull sena. Tradizzjoni li l-40 jum tar-Randan għall-Kattoliċi jibdew dejjem l-4 wara l-Karnival skont il-kalendarju solari Gregorjan. Minnaħa l-oħra l-perjodu sagru ta' xahar l-Iżlam ra l-ewwel jum sieħ tiegħu l-4 għax jiġi determinat mill-kalendarju lunari Iżlamiku. Peress li s-sena lunari ima dwar 11 jum iqsar, ir-Ramadan dejjem jimxi għal xhur u staġuni differenti. Ifisser ukoll ir-Ramadan jimxi b'madwar 11 jum kull sena u jagħmel biss 3 snin konsekuttivi fl-istess perjodu tar-Randan. Mis-sena d-dieħla Ramadan jimxi għal Jannar u ż-żewġ avvenimenti ma jerġgħux joqorbu lejn xulxin għal madwar 30 sena oħra.